Nemmen li jekk jingħata il-fiduċja bħala Prim Ministru Joseph Muscat se jkun bniedem li jisma' lil kulħadd, se jkollu relazzjoni kontinwa mal-elettorat, naħseb li Joseph Muscat se jkun kapaċi li jmur lil hinn mill-politika tal-partit u jqum għall-okkażjoni biex joħroġ l-aħjar riżorsi ta' Malta. Dan huwa il-mod kif il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz jiddeskrivi lil mexxej Laburista Joseph Muscat f'intervista li deret f'pubblikazzjoni speċjali mal-Gazzetta Torċa. Schulz jgħid li l-Partit Laburista dejjem kien protagonist ewlieni fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fl-2004 Joseph Muscat kiseb l-ogħla voti mill-kandidati tal-Partit Laburista bi kważi 40,000 vot. Fis-snin li rrappreżenta lil Malta fil-Parlament Ewropew, Joseph Muscat kien attiv ħafna fid-diskussjonijiet sabiex imexxi l quddiem l-interessi ta' pajjiżna u dawk Ewropej. Martin Schulz jgħid li Joseph Muscat wera li jista' jieħu deċiżjonijiet politiċi billi jġib l-interessi differenti madwar mejda u jwassalhom għal pożizzjoni komuni grazzi għal karattru moderat tiegħu iżda wkoll id-determinazzjoni kbira illi għandu. Mistoqsi jispjega iż-żmien li jagħmel fil-Parlament Ewropew, Martin Schulz qal li jiftakar dak il-mument meta Joseph Muscat telaq il-barra mill-plenarja għaliex ma kienx hemm interpretu bil-Malti. Il-President tal-Parlament Ewropew jfakkar kif Joseph Muscat kien il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista u għalhekk Schulz jgħid li kellu ħafna opportunitajiet sabiex jiddiskuti miegħu dwar Malta u materji oħra Ewropej. Martin Schulz jgħid li d-dedikazzjoni u l-integrità ta' Joseph Muscat fil-mandat tiegħu bħala Europarlamentari waslitu biex jappoġġjah bħala kandidat għal mexxej Laburista, kariga li Schulz fissera bħala vokazzjoni b'saħħitha. Jgħid li jekk jingħata l-fiduċja Joseph Muscat se jkun ta' suċċess fit-tmexxija ta' Malta. B'Joseph Muscat, Malta se tkompli tmexxi bl-eżempju fil-kontribuzzjoni tagħha fl-Ewropa. Martin Schulz itemm jgħid li l-esperjenza ta' Joseph Muscat bħala membru tal-Parlament Ewropew se tkun importanti ħafna meta Malta jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea f'Jannar tal-2017. Hemmhekk Malta se tkun inkarigata li tmexxi l-Aġenda Ewropea u twieġeb għad-domandi u l-ħtiġijiet tas-soċjetà Ewropea.